ġewwa n-Norveġġja. U dan huwa l-mument tal-festival meta qalbna tħabbat aktar minn normal. Immaġinaw qalb Mirjam Kristin hekk kif wasal il-mument li tinterpreta il-kanzunetta Maltija għall-Ewropa din is-sena in a Woman's Heart, kompożizzjoni għal dik li hija mużika ta' Paul Abela u Alfred C. Sant il-klem. Xeni li biex inġibdu l-istazzjon televiżiv Norveġiż bat kru apposta għaw Malta, marawdex naturalment, fl-ambjent fejn tgħix Mirjam Kristin biex setaw jippreparaw dan il-filmat qasir. Xeni suġġestivi ta' Norveġġja li minn hawn ftit ieħor iwaslu għal kanzunetta Maltija għall-Ewropa din is-sena. Naturalment, forsa Mirjam Kristin palissa huwa il-mument meta dak li jkun jgħid dik it-talba li Mirjam Kristin talbet li ngħidu għaliha f'dan il-mument meta ġiet intervistata matul din il-ġimgħa. Auguri Malta. Mirjam Kristin Borċ, il-kanzunetta Maltija in a Woman's Heart. Lukas li nejdu brava, bravissima għal Mirjam Kristin, interpretazzjoni brillanti. L-orkestra kienet immexxija minn Paul Abela, il-kompożitur rajtu anke lil Ġorġina fil-kor ta' tliet fajliet.